Pajjiżna jeħtieġ viżjoni u pjan strateġiku b'mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwalità minflok fuq il-kwantità. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt il-programm Insights fuq il-PBS fejn il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġija u Norbert Grixti fisem l-MHRA appellaw lill-Gvern ta' Robert Tabela sabiex jagħti widen lill-korpi kostitwiti. Matul din id-diskussjoni Joseph Buġija għal darba darbtejn saħaq fuq il-fatt li preżentament pajjiżna m'għandux viżjoni. Għandna bżonn meta fejn irid jasal il-pajjiż. M'hawnx viżjoni. Irridu fuq l-affarijiet kollha strateġiċi le m'għandniex. Ġifri aħna din nistennew li jkun hemm viżjoni, pjan strateġiku nazzjonali, is-saħħa, l-impjiegi, l-edukazzjoni, l-ekonomija fejn sejra d-dinja tax-xogħol, kollha f'daqqa jsir dil-viżjoni x'irridu aħna tal-pajjiż u il-pjan kif naslu għalija. Aspett li anke Marta Sportelli għafset fuqu fejn saħqet fuq l-importanza li l-viżjoni tinkludi is-setturi kollha ta' pajjiżna. Meta qegħdin nitkellmu dwar viżjoni għal pajjiż, irridu narawha mill-lenti kollha, mis-setturi kollha, naraw x'jaqbel għal pajjiżna, x'għandna bżonn biex iva pajjiżna jimxi iktar lejn high value added, pereżempju fit-turiżmu, huwa importanti li anke f'dak is-settur naraw kif ħanżidu it-turista kwalità. U meta qed ngħidu t-turista kwalità mhuwiex biss it-turist li fuq iktar, però huwa wkoll dak it-turist illi jfittex il-quality experience. Apparti minn hekk matul id-diskussjoni l-mistiedna kollha aċċennaw fuq l-importanza li jkun hemm bidla fil-mudell ekonomiku għaliex pajjiżna ma jiflaħx għal aktar. Rridu nimxu lejn ekonomija li tippromovi iktar il-kwalità versus il-kwantità, rridu nimxu lejn ekonomija li tippromovi il-high value added u finalment biex dan kollu ikollna ekonomija li aħna nafu bija bħala il-well-being economy. U dina hija importanti għaliex minn diversi stħarriġ illi qed isir dejjem u iktar qiegħed jirriżulta li hawn diversi aspetti illi prattikament l-imsieħba soċjali kollha jenna repetutament nitkellmu fuqhom, illi qegħdin idejqu kemm lill-poplu ġenerali kif ukoll in-negozju allura hemm bżonn li jiġu indirizzati. Min-naħa tiegħu Joseph Buġija saħaq fuq il-fatt li pajjiżna jeħtieġ ħaddiema ta' kwalità u għalhekk għandhom jingħataw it-taħriġ neċessarju b'kundizzjonijiet xierqa. Kif ħanati l-ħiliet lill-ħaddiema u lill-istudenti? Il-ħaddiem irid jitħarreġ. Hija żgur li jrid jitħarreġ, però dak it-taħriġ importanti li jissarraf fi kwalità aħjar kemm tal-impjieg u kemm tal-ħajja tiegħu u ovvjament tal-paga tiegħu. Għax billi nħarġuh jagħmel iżjed u jibqa' bl-istess paga jgħidlek li allura nibqa' nagħmel hekk mhux inżid iżjed għax waħda mill-problemi kbar li qegħdin niffaċċjaw aħna u bdejna nitkellmu ftit qabel il-programm dwar il-mental health huwa li qed naraw iktar inċidenza ta' burnouts ta' ħaddiema għax you have to do more with less. Norbert Grixti qal il-Gvern jeħtieġ li jieħu azzjoni għaliex jekk it-turisti se jkomplu jiżdiedu, il-problemi f'setturi varji se jkomplu jikbru u huwa għalhekk li jeħtieġ turisti ta' kwalità. Mela aħna imdejqin fit-traffic, għax kulħadd imdejjaq bit-traffic, imdejqin bil-parking ma tistax parking imkien. Tmur l-isptar igergru għax għandek tiddum tistenna. Semmita Martis id-distribuzzjoni tad-dawl. Ħanibqgħu noħorġu l-permessi. Għax jekk għandna problema bi 3.2 jew 3.3 arrivals kif għandna issa, x'se jkollna jekk se jkollna fuq l-4 miljuni. Marta Sportelli u Joseph Buġija reġgħu tennew l-appell tal-korpi kostitwiti li l-kola ma tkunx intaxxata għaliex huwa nġus li l-poplu qed jiġi intaxxat fuq kumpens tal-għoli tal-ħajja li jingħata minn min iħaddem. Kola kif qal tajjeb Joseph iħallasha min iħaddem mhux iħallasha l-Gvern. U għalhekk kemm l-employer bodies u kemm min jirrappreżenta l-ħaddiema repetutament budget wara ieħor għadna lill-Gvern li huwa inġust illi l-kola tiġi intaxxata. Għal dawn l-aħħar snin anke l-Partit Nazzjonalista ppreżenta diversi proposti għal ġid tal-poplu kollu. Iżda b'budget wara ieħor il-Gvern ta' Robert Tabela injora l-appelli kemm tal-korpi kostitwiti kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista.